8 ta' frar, San Ġilormu Emiljani, saċerdot għex bejn l-1481 u l-1537. San Ġilormu twieled f'Venezja, l-Italja. Meta kien għadu tifel tilef lil missieru. Ommu rabbitu fil-biża' ta' Alla, iżda l-passjonijiet ħżiena fgaw iż-żerrija tajba. Ta' 15-il sena telaq mid-dar u ma damx ma daħal soldat, fejn ittraskura u sar indifferenti għar-reliġjon. Ħasem fid-difiża ta' Castelnuovo kontra il-Lega ta' Cambrai u waqa' priġunier fl-1508. Fil-ħabs kienet tistennih il-grazzja ta' Alla, daħal fih innifsu u beda jaħseb fuq l-istat infeliċi ta' ruħu. Ma li ħeles mill-ħabs mar għamel pellegrinaġġ lill-Madonna ta' Treviso, bitwettiq ta' weda li kien għamel. Xi 10 snin wara, meta kellu 25 sena, waqa' priġunier. Fil-fatt, ħarab mill-ħabs u tassew biddel ħajtu u xtaq isir qassis. Waqt li kien jistudja, kien ukoll isib ħin iżur il-morda u jgħallem ir-reliġjon lit-tfal il-tiema. Fl-1518 meta kellu 37 sena sar qassis u intefa' b'ruħu b'ġismu biex jieħu ħsieb it-tfal u jedukhom speċjalment lil dawk li kienu orfni jew ittraskurati mill-ġenituri tagħhom. Meta fl-1528 faqqet l-epidemija tal-pesta f'Venezja, ħa fidejh l-isptar li kien twaqqaf minn San Gaetano u kont issibu kullimkien jgħin u jfarraġ. Iżda l-iltiema kienu saru il-mimmi tajnejh. Kera dar għalihom u bl-għajnuna ta' xi sekulari kien jieħu ħsiebhom għal kollox u jrabbihom hu. Fl-1531 mar Verona u hemmhekk bena sptar ieħor, mar Brescia u bena orfanatrofju. Minn hemm mar Bergamo fejn bena żewġ orfanatrofi, wieħed għas-subien u l-ieħor għall-bniet, u hawn fetaħ ukoll dar għan-nisa u għax-xebbiet li jkunu għaddejjin minn perjodu ħażin f'ħajjithom. Żewġ qassisin oħra ingħaqdu miegħu għal dan ix-xogħol, Alessandro Vespuccio u Agostino Barizo. Fl-1532 waqqaf kongregazzjoni li l-għan ewlieni tagħha kien li tieħu ħsieb l-iltiema, il-morda u l-foqra. Il-membri tagħha kienu saċerdoti li ġew imsejħin Somaski għax id-dar ċentrali tal-kongregazzjoni kienet fraħal żgħir qrib Milan jismu Somaska. Skont ir-regola tal-kongregazzjoni, ix-xogħol ewlieni tal-membri għandu jkun it-trobbija tal-iltiema u l-ħsieb tal-fqar u l-morda. San Ġilormu kien l-ewwel wieħed li beda jgħallem ir-reliġjon bil-katekiżmu forma ta' mistoqsija u tweġiba. Il-qaddis miet ta' 56 sena fit-8 ta' frar tas-sena 1537, martri taż-żelu tiegħu. Ittieħed Bergamo waqt li kien idur bil-morda u miet Somaska. San Ġilormu ġie ikkanonizzat fl-1767 u għamluh patrun tal-orfni u t-tfal abbandonati fl-1928. La darba beda jivvjaġġa l-bogħod minn dik il-fortizza tal-ħabs, qatt ma waqaf jiġri. U għastudja ġie ordnat saċerdot u vvjaġġa matul it-tramuntana tal-Italja. Stabilixxa orfanatrofi, sptarijiet u djar għall-orfni, għat-tfal abbandonati, għal nisa f'diffikultà u għal nies imwarba ta' kull tip. Waqt li jeżerċita l-Ministeru Saċerdotali tiegħu fl-Ewropa li nofsa għada Protestanti, huwa kiteb l-ewwel katekiżmu f'forma ta' mistoqsija u risposta. Bħal ħafna qaddisin, ħadem fuq li ħadem u der qisu kien qiegħed kullum kien fl-istess ħin. Ileħħaq ma' kull opra tajba.
u kien jieħu ħsieb lil kulħadd minn barra lilu nnifsu. Filwaqt li kien qiegħed idur bil-morda, ġie infettat u miet martri għal ġenerożità. Huwa kien mod naturali it-tip ta' bniedem li attira bosta segwaċi li eventwalment iffurmaw fi kongregazzjoni reliġjuża u irċevew approvazzjoni ekklesjastika fl-1540. Il-ħajja tiegħu kienet tiddependi fuq ħaġa waħda u hija lezzjoni għalina l-koll. Is-sofferenza emottiva, fiżika jew psikoloġika meta tiġi maħkuma jew ikkontrollata tista' tkun preludju għal gratitudni immen intensa u għal ġenerożità kbira. Ħadd ma jimxi fit-triq aktar ħieles minn dak li qabel kien ostaġġ. Ħadd ma jgawdi sodda sabiħa u komda bħal xi ħadd li darba kien jorqod fit-toroq. Ħadd ma jiġbed nifs ta' arja friska ta' filgħodu bħal xi ħadd li kien għadu kemm sema li t-tabib jgħidlu li l-kankru m'għadux hemm. Ġilormu Emiljani qatt ma tilef il-gratitudni li mliet lil qalbu fil-mument tal-ħelsien tiegħu mill-ħabs. Kollox kien ġdid, kulħadd kien żagħżugħ, id-dinja kienet tiegħu. U seta jinvesti l-enerġija kollha tiegħu f'servizz lill-Alla u lill-proxmu għax issa kien kiseb il-libertà. Ħafna drabi l-ħajja tagħna tidher tieħu xi forma ta' priġunerija, bilan li teħlisna minn irbit fir-ruħ tagħna jew tkabbarna fil-ħajja tar-ruħ bħalma permetta l-mulej fil-ħajja ta' dan il-qaddis tal-lum. Meta aħna maqbuda f'xi sitwazzjoni ma rridux inkunu fiha, fl-aħħar nitalmu kif nistgħu nilliberaw lill-oħrajn minn dak li jkun qed jassarhom. Biex wieħed jimxi fuq il-passi ta' San Ġilormu Emiljani jista' jekk ikun possibbli għalih jew għaliha jiddeċiedi li jsir ġenitur ta' trabi jew tfal orfni u abbandonati jew f'xi tip ta' bżonn. Miljuni ta' tfal jeħtieġu l-imħabba u l-kura ta' familja li trabbihom, familja li forsi m'għandhomx. Ikkuntattja l-aġenziji tiegħek li joffru servizz ta' dan it-tip lill-familji jew l-istorijiet tal-Orsolini li jagħmlu din il-ħidma ma' tfal fil-bżonn u dawn ikunu jistgħu jgħaddulek il-modi differenti li jeżistu biex wieħed jista' jikkontribwixxi. San Ġilormu Emiljani, int qalibt il-ħabs biex tgħix ħajja produttiva iddedikata lill-Alla u lill-bnedmin. Ejn b'talbek lil dawk kollha li jinsabu f'xi forma ta' ħabs għax huma limitati b'xi mod, fiżikament, finanzjarjament, emozzjonalment, spiritwalment jew psikoloġikament, biex jelbu dak li jorbothom u jgħixu ħajja mingħajr imrar iddedikata għal persuni fil-bżonn ta' kwalunkwe tip, speċjalment dawk li ma jafux lill-Alla. Ejjew nitolbu wkoll lil San Ġilormu Emiljani għat-tfal kollha abbandonati, neqsin mill-imħabba jew abbużati, biex b'talbu jagħtihom persuni u ċirkustanzi li jimlewhom bil-kuraġġ u fejn ikunu jistgħu jesperjenzaw l-imħabba ta' Alla permezz ta' dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbuh ukoll jinterċedi għalina li forsi ninsabu marbuta b'xi mod taħt xi forma ta' ktajjen li qed iżommuna milli ngħixu l-ħajja li Alla ħaseb għalina. U inti, tifhem in-neċessità li tgħin bil-mezzi li għandek lill-istituti tal-karità? U qiegħed tgħin? Talba mill-liturġija tas-sigħat u Alla missier ta' kull ħniena. Int ħadd ħsieb it-tfal il-tiema u battilhom lil San Ġilormu Emiljani biex jaqaf magħhom u jkunilhom missier bit-talb tiegħu għatina li naħarsu f'fedeltà sħiħa l-ispirtu ta' adozzjoni li bih nissejħu uliedek u aħna tassew. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.